Il-Partit Nazzjonalista kompla jikkonferma d-double standards li bihom ifassal id-direzzjoni politika tiegħu. Dan anke meta jitkellem dwar l-aġir tal-politikanti tiegħu qrib is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech. Dan derbiċċar waqt konferenza tal-Partit Nazzjonalista kif il-ġurnalisti indipendenti staqsew dwar il-kredibilità li jħaddan il-Partit Nazzjonalista dwar dan is-suġġett. Fil-fatt, il-ġurnalisti semmew kif il-Partit Nazzjonalista permezz ta' Kristi De Bono u Herman Schiavone marru jiltaqgħu jitolbu l-flus mingħand in-negozjant wara li sar magħruf li huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Flimkien ma' Schiavone u De Bono kien hemm Jason Azzopardi li wkoll inqabad li tħallsitlu kamra f'lukanda lussuża fl-Iżrael mill-grupp ta' Jorgen Fenech. Aġir li għalih il-kap nazzjonalista Bernard Grech m'għamel xejn dwaru ħlief sospensjoni finta. Saħansitra kien qal li Jason Azzopardi għandu kwalitajiet kbar. Iżda għal din il-mistoqsija, il-kellim ta' Bernard Grech Peter Aġus għamel minn kollox biex idur magħha. Bħalma għamel fuq ix-xandir nazzjonali, fl-aħħar spiċċa qal li r-rabtiet tal-Partit Nazzjonalista ma' Fenech m'għandhomx ikunu suġġett għal kritika. L-istess sentiment esprimietu l-uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista Martina Caruana. Kif qal Peter mhuwiex ġust li npoġġu lil kulħadd fuq tal-istess livell. Iżda meta l-ġurnalisti komplew jafsu fuq din il-mistoqsija, ħadd ma rid iwieġeb sakemm il-kellim ta' Bernard Grech viżibbilment skomdu ordna lil Carola Collina isalvhom mill-muta. Ma tarawx li huwa fattur surreali meta tgħidu li ma tistgħux tpoġġuhom fuq l-istess livell, għajra l-fatt li dawn huma nazzjonalisti x'differenza hemm. Karol, forsi tirrispondi lid-domanda?